Dinja inizjattiva pozittiva u kienet inweda wkoll fil-manifest elettorali tagħna. Permezz ta' din l-inizjattiva min joqgħod ġo appartament jew areas oħrajn fejn m'għandux aċċess għas-saqaf, għal daqstant ma jistax iwaħħal il-panneli fotovoltaiċi ġo dar tiegħu, jista' permezz ta' din l-iskema jinvesti ġo solar farm li se jkun mibni mill-water services flimkien mal-gvern u jkollu l-istess benefiċċji daqs li kieku qed japplika għal grant tal-gvern u jkollu rate of return tajba ta' xi 12%. Din hija inizjattiva pożittiva. U dak li jkun se jibbenefikaw ukoll minn tnaqqis fil-kontijiet tiegħu tal-arms kull siċċur. Għalfejn il-gvern qed jidħol għalihom dawn l-inizjattivi? Il-gvern jemmen fl-enerġija nadifa, aħna bħala mix tal-enerġija qed nemmnu li għandna bżonn il-gass, għandna bżonn interconnector u għandna bżonn ukoll renewable energy. Din is-sena se nkunu lħaqna 90 megawatts installed capacity solar, però għandna bżonn iktar. Għal daqstant il-gvern bħala l-ewwel inizjattiva se jagħti aċċess għal dawk il-familji kollha li jixtiequ jinvestu f'dan kollu u se jgħinu l-ambjent u se jgħinu wkoll il-bwiet tagħhom ukoll. Inizjattiva sabiħa ħafna. Aħna naħsbu li inizjattivi oħrajn se jiġu nieda bħal din mis-settur privat wara li l-gvern jimplementa din l-ewwel inizjattiva. X'inhu l-impatt li ħajkollu proprju fuq l-ambjent ta' Malta inizjattiva bħal? Hawnhekk għandu impatt dirett għaliex hu mistenni li naqsu 839 tonnellata ta' CO2 emissions mill-arja ġri ammont sostanzjali. Mhux biżejjed biex waħdu proġett waħdu biex nelqu l-mieni tagħna, però wieħed minn sensiela ta' proġetti li se jiġu mnieda biex innaqsu l-emissjonijiet u nonoraw allura l-obbligi internazzjonali, Ewropej u lokali tagħna. Kif jaf kulħadd, il-pajjiżi fid-dinja llum għandhom set targets u rridu innaqsu l-emissjonijiet. Jekk le, imbagħtu l-konsegwenzi. U naturalment din hija inizjattiva f'dik id-direzzjoni. Kif jinkwadra dan kollu fil-ftehim ta' Pariġi ta' COP21 u l-miri ta' 2020 tal-enerġija rinnovabbli? Ovvjament, il-COP20, il-trattat ta' Pariġi għan sejħalu hekk u għandu ambizjonijiet kbar fejn nitlu l-emissjonijiet, hemm targets, l-Ewropa bħala blokk iffermat dak it-trattat, Malta kienet fost qudiem li ffermatu bħala pajjiż. Naturalment biex sa laftemna li naslu għal ċertu miri irridu nieħdu l-miżuri. U biex nieħdu l-miżuri, naturalment hemm qatt, hemm liġi li kien ġiet approvat fil-Parlament, illi minn din il-liġi jitwildu ċertu entitajiet oħra, hemm fond, hemm board illi qiegħed hemmhekk biex jistudja x'miżuri du jittieħdu, u hemm ukoll proġett dokument li qed jitejja mill-era flimkien ma' trasport x'għandna nagħmlu biex ntejbu l-kwalità tal-arja. Tarment minn dawn l-istudji ħankunu nafu kollettoralment il-gvern x'miżuri tieħu f'kull dipartiment. Minn żmien għal żmien il-Ministeru tiegħu joħroġ dokument u jippreżenta dan dokument lil dipartiment l-oħra, il-Ministeru l-oħra u jindika lil dak id-dipartiment x'miżuri jrid jieħu dak id-dipartiment partikolari. Ġifieri l-isforz huwa wieħed ħolistiku. Però naturalment din inizjattiva tgħin għax b'mod dirett illi naqsu l-emissjonijiet. Qed isiru iżjed inizjattivi, però naturalment din l-inizjattiva anke tista' servi bħala pilota għal inizjattivi simili.